Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Għandi pjaċir l-lum għal Tony. Thank you ħafna tal-istedina, my friend. Grazzi tal-li ġejt. U cheers. Pepsi għandi. Cheers. Mela, Tony. Tejdilna daqxej fuq Tony. Man, Antoine Cortez. Zgur li ktamina 10 snin fuq il-paranormal, nistudja u namel n-investiga l-paranormal, dejjem niskopri xaffar ġodda, dejjem. Taf kem taf qatt ma taf biżejjed f'dal tas-suġġett. Għax dejjem tiskopri xi ħaġa ġdida u kull min jinvestiga l-paranormal ta' ġivi għax nitkellem ma' investigators anke barra minn Malta u dejjem titgħallem xi ħaġa ġdida, dejjem. Ma dawk li jkunu pereżempju kif naqbad ngħidlek xettiċi. Dik dejjem ħassi. Dik il-ħaġa, ma aħna dik dejjem ħassi. Jiena inti nżommu kollox objective. Dik xettiċi dejjem ħassi, biex huma dejjem ippruvaw isibu scientific answer, imma unfortunately there is no scientific answer. Ġieli jkun hemm imma ħaġa rari. Fimt? Ġifieri inti ilek 10 snin fuq il-paranormali m'iniex daqshekk kif hemm. Ili. U bdiet ġiviex kien hemm ħabib tiegħi kien fissat u kien qiegħed ma' tim ma nafx hekk għadhom jeżistu dat-tim u għalit tidħol magħna għatlu għal inti ma tħobbx fuq il-UFOs u fuq l-alien għatlu iwa għatlu ħafna interessawni għalli ma tidħol magħna. U maddejna u niftakar l-ewwel ghost hunt li konna morna l-White Rocks u kien amazing. Kien l-ewwel esperjenza tiegħi. U kien hemm ħafna mek il-White Rocks inkredibbli, Niftakar, f'daqqa waħda qed nitkellmu ma' spiritu għax dak għandek kapaċi jgħidulu EVP jew kellhom min jgħidlu Ghost Box. L-EVP huwa Electronic Voice Phenomena. Issa fuq dik qegħdin nitkellmu ma' spiritu f'daqqa waħda. Minn wara widnejn nisma' xi ħadd qisu b'nifsu maqtuħ. U jiena taw xi ħadd qed jibilaw ta' fil. Undu, ma nsib il-ħadd. Qatt ma jista' jkun ħammu fuq ix-xettiċi, fuq xjentifiku, qatt jista' jkun li forsi qed nibża ftit u moħħi qed jgħid li qed nisma' waqt li għadni qed nisma' din, għadni qed nisimgħu ġifieri, waqt li moħħi qed ngħid hekk jien, għadni qed nisma' wara u qed jisu ġeba xi ġirja tad-duluri dan hekk. U ma tkellimx. Fil-istess kien hemm żewġ koppji qudiemna kienu Maltin miż-żewġin nisa Torok. U qabżet bit-tfajla waħda minnhom qalet, "Oh my God, he's breathing in my ear." Qed melaħaq l-istina mela minix qed nimmaġna sewwa qed nisma' jiena. U qed ngħidhom I'm listening to this voice. U f'daqqa waħda kif qed ngħid hekk niżlet bħal ballun. Hekk niftakar globu, kullu bit-tubu hekk dejja. Orb eżatt orb. U kniżilt wiċċi u dal madhom fi ballun orb sparixxa. Imma żommi qed niġġennen. U dawn l-istess kopja ta' "Have you seen a bright light next to me?" "Yes, Antoine, we saw it." Ettej, ma nix niġġennen għax kont wasalt qed jiena naħseb kuku klok. Imma l-inqas kien vera. U wara da session dit l-istess tfajla qed tirrekordja kollox fuq il-mobile. Għalt Antoine, come here, listen to this. Kif xelet il-mobile meta jingħad "Have you seen a bright light?" Tisma' whispering, għammek niftakar kien dlam ċappa, ksat, tisma' whispering, "Bright light." Wow! Wow, dak niftakar kienet esperjenza, kien l-ewwel darba, niftakar ma kont naf xejn, niftakar li il-K2 jkollok il-kaxxa griża u għandek il-bozzozz. U meta jkun hemm l-ispiriti jibda jixel, u jekk jixellek aħmar ikun ħdejk. Konċ naf jgħet nżom l-apparat u mnix ninduna u niftakar kien hemm ieħor Andrew Frendo ili ma naraħ żmien tifel tal-ostra wkoll. Għatlu Andrew, għatlu din normali li jixelu dal-bozzozz. Għalli u żgur li normali, għadha kien tfisser li hemm il-ghost. Għatlu hemm bis-serja taħsib qed jiġbidli saqajja. Kont għaddejt ngħidlek fuq l-apparat kont għad naqqas nifhem jien. U vera kien minn anke meta kien bdejt nisma' dak eżatt fuq l-aħmar kien.
Ostja. Mela, u dak iż-żmien jiena ma kellix idea fuq u dal-apparati ġifieri u qed ngħidlek qisu disko għax hekk qed qisu disko għadu normali qed jixelek dal-bozzozz kollha. Għalli dak ħaw il-ghost, għalli l-spirit, għalli kieku ma jxelux. U mill-ghost box ġieli kellek xi messaġġi u hekk. Dik għandi storja tajba. Interaction hekk ma. Dik kelli storja tajba niftakar l-Orfeum, l-Gżira. Issa konna ħafna. U f'daqqa waħda għall-ispirtu ħajat ismi. U ħajat hekk bi kantalina ta' għalli Antoine. L-ostajn, wow. U kien hemm niftakar Divuwa Bela, u John Mark, għalli daqt jgħid l-kan. Ink saħda kien ma bsajx taħar jgħid li hekk jien. Għax kont għadni l-istess kien għadu wkoll fil-bidu tiegħi. Għatlu għajdli xi trid, għatlu jgħid li. U ma kellimnix. Għaddit sena eżatt, u met kont iktar konfidenti. U konna l-istess post, u l-istess gallerija, u l-istess qed titkellem man-nies. Alla, u jina t-talajk kellimnix bes li għajat li Antoine. Għatlu li titkellimni u għalli li bl-Inglis. Għalli, it's you again. Għattilla, s-sjajjen, għatlu, yes, it's me. You want to talk to me? Għalli li bl-Inglis. Xej. Issa ma zmin, għax kif għattek dem titallem. Ma zmin tallimt għax jina bnidem pozittiv. Issa huma negative energy. Inti meta jkun bnidem pozittiv iktar qabat miegħu. L-spiritu. Fimt, allura kemm min jaf kemm il-darba kellmuni ħażin fuq u dik oħra. Ma issa tant kemm drajt jien li speċi għax huma l-kolli ma jfilħux inti tibqa' normali isek nitkellmu jien u inti. Allura jkellmuni ħażin, fuq u dak, fuq klim ċar kristall, Dik kont rajt naqa' fuq għal-ghost box u fil-bidu bdejt naħseb bdejt ngħid imma kont naqa' xettiku fuq għal ħaġa. Jiena fil-bidu fuq għal-ghost box kont naħseb li forsi taqbad minn xi stazzjonijiet, però meta jitkellem ħażin fuq ir-radju qatt ma tisma' xi ħadd jgħid. Le, ma niċċensura. Jew xi għax hekk għalli kien darba minnhom ukoll quddiem nies puliti għalli għal bil-Malti. Bil-Malti. Niftakar kienu nies puliti dawn ħafna. U rajta ħmaret dis-sinjura tal-sinjura jiena sewwa smajtu jgħidli bajtek kalmin. Bismet naqra għalt li iva ta' għatlu għalfet kellimna ħażin, imma ġejċ nkellmek ħażin. L-istess skiet tambat, għax tifqilhom. Però qatt ma nkellimhom ħażin, qatt. U qatt ma niċċellenġhom. Kellna każijiet fi programmi li jkun hemm min jiċċallenġi, ma qed tibża tkellimni. Oj. Ma l-enti immaġna xħat jitħollok ġodarek u qed tibża tkellimni, ma tix kellimni. Ma tkunx tħalt friendly tone. Ma qatt moġbitni fil-fatt dak il-programm kien ħafna nies kien jgħidu li huma joġobbuhx dal-persuna li kien jeddet u jgħajjat u kien iħobbu li għax jiena kont il-kalm u kont nkellimhom kif suppost. Mela tkellem tibża tkellimni u ejja, u le. ċertu affarijiet, niktallimta ħafna, għavolja dik qatt ma kont ħanasal li nidħol ġo xi post u nkellem. Tkellem spiritu. Spiritu hekk, fimt? U ġieli kellek tqajt ma' xi spiritu hekk ħażin hekk fuq. U żgur, fil-fatt dak l-istess. Ħażin fis-sens. Dak l-istess. Diabolik jew. Dak l-istess u ngħidlek li naħseb li kien demon. Meta jiena kont għalli Antoine kienet titkellem ma' tfajliet. U qal help me. Għabżed di tfajla waħda minnhom. Li għomat kienet għamni żmien kienet daħlet magħna wkoll waħda Josjen. Qaltlu fiex nistgħu ngħinuk. U niftakar du qabes, Alla qgħod attenta x'jista' jkun ħajtvikjak. Tgħinu. Kif qallu hekk qabes fuq il-ghost box għamel ha. Ma ngħidlek. Jiena għalhekk isma' jiena minn hawn ukoll nissuġġerixxi ħafna nies li mhix imbilli jkun hemm min għadhom jibdew għadhom żgħażagħ jixtu l-apparat jaħasra minn barra u jmorru dan huma daqsxejn perakolużi, dana mhix jessejta. Laqna ghost hunt film, it's not a hike. Jew xi Ouija board. Jew eżatt dik kontrija ħafna, kelli ħafna djar li huma haunted. Għaliex għax kienu użaw il-Ouija board. Jiena kont insaqsihom u nagħmel investigazzjoni ma hawnhekk ma ġiex maqtul xi ħadd jew forsi miet b'accident. U ma tinsaqsi żgħażagħ, pereżempju, intom labtu Ouija board, tawhom anki mill-body language tawhom jinħasdu.
Ġieli kellek hekk xi kif naqbad ngħidlek. Bħala esperjenza ma' xi ħadd li kien possedut jew hekk. Le, sissa le, però jiena ħan nitkellem fuq personali. Kont għamilt ħabta, kull vitratt li nieħu kien ikun hemm orbaħ maħden rasi. U kien hemm ieħor mill-investigators tal-lum sab avukat u studja anke l-criminology, Alex Ehart, u għalli isma' ton, għalli qed nara dok il-ritratti, għalli mhux qed joġobni dak l-orb ta' għandek orbaħ maħdejn rasek. Għatlu għatlu n-notajta jien ukoll. Umbagħad dejt immu ħafna l-qudies u fimtu ma tqisha bdiet tiffejdja naqra ma ritratti, però niftakar bżajt, ngħid il-verità. Għax kull ritratt li tieħu hemm orbaħ maħdejn rasek, bżajt ngħid il-verità. Għad għandek ir-ritratti tonta, daw. Insibhom ta' fil-fatt għandi anke l-promo ta' programm. Jgħad bit-torċ u tara kien nasib konna best friends u ma konx naf nasib. Għadni l-promo ta' ritratt ta' program, jgħad bit-torċ u dan il-madon fi Interessanti, yeah. In your face, like, hello. Tkun qed ħasel jekk jgħidlek ukoll. Ġifieri ta' josservak. Sakemm min naf mhux xi anġlu. Però unfortunately meta jgħidu li jkun aħmar, meta jkun orb aħmar, jgħidu li jkun evil, unfortunately. Skont kif dan studjużi u hekk ta'. U ma dabba minnhom tifakar l-istess Alex kellu ritratt ta' orb u kif għamilnija, mux l-istess orb li kelli, ximkien ieħor, u kif għamilnija close-up kien hemm wiċċ ġofir. Kien hemm wiċċ? Kien hemm wiċċ ġofir dal-orb. Inti ġieli rajthom ritratti minnaħa l-oħra? Ma nafx jekk għaxra. Ritratti bħal eżempju rajt ħafna ritratti u milu ġbat li ritratt anke kuġin tiegħi. Ħa ritratt l-imdina tjanna il-mara tiegħu u hemm toħra ħdejn idu. Dik interessanti ħafna, kien sibu nibatulek. Ritratt interessanti, u batli mill-ewwel batli u xi komma sewdu għalli x'aktar xi id ta' kavallier, però mill-lid isa id ta' mara. U fl-antik kien jibsu dak li bisi taf inti kun hawnhekk dejja u ma ta' hawnhekk xi libsa sewda. U kien hemm ieħor niftakar batitli wkoll u jiġri soldati ġi mara tal-affari tagħha. Kienu ġo xi gażin u l-istess ħaddu ritratti u l-partner tagħha u warajh hemm witch evil ta' waħxek. Għadu għandi x'imkien dak ir-ritratt, kien sibu nibatulek. Ritratt li kontet daw interessanti ġifieri. Ejwa dak jgħidem ħafna. Ir-ritratt li tnejlek jiena daw ma nafx jekk isegwix Keith Peterson Semmejtu li tafet insegwih, fuq YouTube jgħid ukoll. Ija, beda jgħid kien hemm kienu jagħmlu xi seance, taf x'inhu seance. U dal-ispirtu qalilhom biex jitfgħu Polaroid film ġo envelope u jalquh ġo kaxxa. U jmorru l-għada, insomma, u l-għada żviluppawhom u kif qed tajt int ħafna orbs hekk bluċuħ ġo fihom. Hekk insibu nibgħatulek. Iwa, dakka jiena nħobb ukoll meta mmur qed ninvestigaw xi post, inħobb anke min ikun miegħi, noħudu kemm tistgħu ritratti. Għax inti tiskantaw id naked eye ma taraħħomx ma tuħu ritratt. Tgħidu dak x'inhu hemm, da. Fimt? Dabba konna qed nitkellmu ma' spiritu ħanejdlek fejn lajn li hemm ir-Rabat għal-isfel mill-Roman Villa. Kellna kuntatt tajjeb u mal-ispiritu x'aktarx miż-żmien ir-Romani kien. U fl-aħħar ma min kien qed titkellem l-iktar għax qisu grazzja ma' dit tfajla kien hemm tfajla magħna. U nkollu magħha beda jitkellem. U meta ħadet ritratt mill-mobile tagħha ġej jidher wiċċ ta' skanertu ġo tieqa. Ġifieri aħna ma kien ħadd manna ma kinna props ta' skanertu magħna ġifieri. Wiċċ ta' skaner ta' skall hekk fit-tieqa, ħares lejla. Mort għand wieħed u insomma ġo post ma nsemmux fejn. U insomma dar tiegħu din. U tħalt għandu hekk u da bdejt nitkellem miegħu qabbadni ħabib tiegħi miegħu. U beda jgħidli l-istorja li għandhom xi ħares id-dar. Insomma huma jgħidu ħares. U letteralment tricksteru. Fimt, per eżempju, joqgħod jibbilanċja l-affarijiet, joħorġu u jsibu per eżempju bħal dan ikun qiegħed hekk bilanċjat. Istina. Issa r-ritratt li jorini jiena siġġu qiegħed fuq il-ponta, ħalla fuq it-tarfik, platt fuq platt.
Tista' tagħmelhom men dawn l-affarijiet, imma ħajoħdulok il-ħin. What's the point, man? Mhux hekk ma ħsibx li hu miġnun ħoqgħod jaħles jew nofs jew sa'tejn jilgħab ma' siġġu jerba' platti naħseb jien. Ma rridx juri wiċċu ġifieri da xettlu ejja ħadlok interview u hekk u ma rridx. Unfortunately hawn Malta u ħafna jgħaddew minn esperjenzi, minn kull l-esperjenza ta' ġifieri u jibżaw ma jitkellmu. Ġvanki għajt banki ma' nis li raw UFOs u jibżaw ma nafx għalix jibżaw, ma nafx xini raġuni għax forsi ħabba xol taħħom. Xol taħħom u ekku. Amma anki l-mentalità ta' Malta jek toqgħod tħares li ta' barra jisom xi ħaġa normali, fimt, everyday. Fimt ta' Malta diffiċli. Naħseb aħna l-Maltin jew forsi għandna ma ċettajniex il-paranormali, laqs kemm rajt nies jipprovaw jitnejku bina, ta' koltu tiftemu, u ta' kien program kien waħda qalet li titfaw it-trap apposta, excuse me, u namlu laqbut, għandi l-ħin x'naħli. Kif ħata għadna me laqbut fals u naqgħod nitfa' trap. Biex namlu podcast taħdilna sija. Simmaġena, noqgħod mhux imkien mela fil-mara, noqgħod nagħmel isu xi ħaġa tal-Halloween. U għajja, jiena ħanejdlek, jiena maħbx naħli ħin taħat. Taħat. Jiena anki, jek memx ħajn, mort postu memxejn, memxejn. Misa għad namel xaħat nejt għamel ħosta parsib xa. Le. Jek jek memx. Memx. Eżatt. Le, jiena rajt UFOs, ma rajt iktar minn darba. U specialment ma dak il-bnidem li kont rakkontajtlek. Amma li nista' nitkellem fuq dawk li għandi l-video u ritratt. Femta? Ma nitkellimx fuq dawk. U dik oħra forsi ma jkollhomx provi, ma fimni, xabbes xorta li tista' tirrakkonta, m'għandhomx għalfejn jibżaw in-nies, anzi min jara l-programm minħeġġiġhom li javviċinaw nisibuni fuq Facebook. Ibatu li message daqshekk m'għandkomx għalfejn tibżaw, anzi jiena nafhom affarijiet interessanti ħafna u ħadd m'għandu dritt jarajkom imġienen. Daqskemm ma jgħidu li miġnun, wow! I don't give a damn. Imma, għaska ma jgħulin li miġnun. Ġiviri. Għamilna intervju l-wieħed, Malkim. Ejdrom għal-istoria. L-imbeċa. Miex iċkanna naddu biex ġibtu għaw, għall-intervju. Jisu kidnapping. Maldu għaffi. Il-lallu. Asrajna wiċċu? La, jirra għazna. Kim bil-maskra allura? Mela. Interessanti, Stina. Ma skont li skont l-istorja u koll. Ma kelli nabbiħ fil-van kollu wiċċu motti, mela, pikjajtu. Pero, għalfim, nammeraħu kolla, xaqal kemm ma wiċċu l-wiċċu, xorta ġi għal. Ġi, ma xorta laqas bil-kamera, fuq il-kamera, just recording, film, kellna neħduħ. Issa mintom mux maraf xar, mux xorta bil-maskra kien msejder xej, forsi bezza li anke mill-forsi body language jgħidu li għarfu, dak ċalitan. Allora ma bidix jaċċetta, issa jisni saħi ħana. Interessanti, fimni, issa l-kurzita, din l-istoria. Sanabatijek, smaħħa. ċkan sanajlek. Apparti minn ekku koll. Il-paranormal, men, ma nistawx nejdu sma dan ek. Jew dik ek, fimt. Għalek huwa paranormal, mhux normali, eżatt, huwa l-kontra tan-normali. Titiżżomm kif naqbad ngħidlek. Ma tistax tkun biased fuq il-ħaġa, u laqas tista' tkun xettiku. Ara jien nażel it-triq tan-nofs bħal speċi ngħid. Eżatt. Isma' kien hemm każijiet jiena kif għedlek l-ewwel jiena ma nħobbx inbellaħ ħan-nies, però kien fortunately kien hawn każijiet ta' nies belqgħu kienu fuq it-television, pereżempju. Bissa nsemmi min u hekk, però kien hawn min pereżempju inti tħares lejn il-K2 meter u fl-istessin kixellek il-walkie-talkie, ikollu walkie-talkie xellulek hu. Ħajġi xell, jew xagħtu n-nies qed tħarsu. Fuq li hu qed jafa xi ħaġa. Mill-walkie-talkie. Wejja, jiena nikkondannahom dan l-affarijiet għax jiena ma ħobb inbellaħ ħadd. Jiena jekk hemm jekk m'hemmx. U jemmet insib spjegazzjoni. Fimt? Beżim dan kien każ ta' dawl derġi xi kappella ħaddingli u David Mixewla u ma tħadd fotografer professjonali u l-istess ħareġgħu u batni għal il-program televiziv ma nsemmix ismu ma famuż. Li kienu ġabuha mbagħad qalu li ma ġabuha tagħna mbagħad ukoll speċi
Ma rajtux jiena xi. Ma ħobx imbellaħ ħalħat, jekk huwa dan, jekk huwa hekk vera, mek mhux vera. Ġieli jiena mmur ġodjar, tgħid il-listgħu żgħu naqbdu xi ħaġa, għax sa jkun fuq l-antik u hekk, u ma taqbad xejn. Xejn, tgħid l-istina minna sagħtejn, imma laqwa li m'hemm xejn. Pereżempju kien dar dejjem ismgħu ħsejs bil-lejl. Morna, alla morna. Għadna kien ħajjek beħku d-dar biex jiġdu dar waħda, kem kienu bezzajn, tkun ma tafx kellhom il-ħossi kim kien ġej. Kellu folt il-microwave u bil-lejl iktar jinstama. Ġuri kieku ħadu id-dar magħhom l-oħra wkoll. Mela, kien jibqa' bl-istess problema, għandhom hija ma minn hemm solvejnilhom il-problema u li kienet il-microwave, ġifieri. Lejna nisma' ħobx imbellaħħielhom jekk huwa hemm m'hemmx u. Isma' ma jogħġbok din l-istess dar, kellna każ li jien ma konx magħhom, imma kien hemm waħda kienet iżgħar u dik dejjem ngħidilhom ikunu iżgħar minn 18-il sena ma jiġux. Ghost hunt. Imma dak iż-żmien jiena ma kontx in charge tat-tim, kien hemm ħadd ieħor. U ma weddin it-tfajla żgħira, kellha forsi 16 u bdiet tħoss fuq kbir ġodara. Issa ġod l-istess dar tiskalta, jiena ma sibt xejn. U dawn sabu. L-istess dar. U ħasset fuq kbir ġodara. X'inhu l-ewwel flok kellha 3 girfiet hekk tul dara kollu. U dak il-ħin ma ħassitix jiġifieri qisu x'ħadd dan jew ġast il-ħruq biss. Il-ħruq biss mal-ħin tgħid imma x'għandi ġo dar, x'inhu jaħraqni ma dar, u ma kif l-ewwel flok il-Marija. Hekk ta' 3 girfiet. Mela. Interessanti, Jista' jkun kollox, u jista' jkun forsi kien forsi Ammar Quinta, jista' jkun li forsi dan emmisem tiegħu ikun jidher pereżempju kull dik it-tali ġurnata kull sena. Bħal Blue Moon. Pereżempju naf għal modu di dire l-10 ta' frar ħa San Pawl. Kull 10 ta' frar jidher għax meta mietu. Għarajt, fim. Pereżempju hemm każ, dan ikun ħażabbar, din vera ġrat, kienu ġejm karozzi, wieħed jaqbeż bil-paġama. Għalissa, pum. Nisu minn ġo karozza, ma sabu l-ħadd. Issa kienu mhux karozza waħda. U fejn kien dal-każ? Da ħażabbar. Ħażabbar? Issa mhux kien wieħed jiġri koppja waħda ġo karozza bil-lejl dan. Kien hemm 3 karozzi jew 4 ġifieri dan mhux koppja waħda jew familja waħda rawh. Kulħadd niżel minn ġo karozza, raw nieżel. Isma' lixxa. Ma tskoprew li miskin kien hemm wieħed kien joqgħod imma suicide. La qisu kull sena dik il-ġurnata tas-sena. Jerġa' jidher. Jerġa' jidher qed jaqbeż. Interessanti. Mela. Intervistajt waħda jiena mill-belt. Kienu jieħu l-boyfriend tagħha u kienu għaddejjin bil-karozza, kienu għaddejjin mix-xatt tal-belt u daqqa waħdi qabdet tajjat u dara rstaħħa għalla xi ġralek insomma. Għaltlu rajt tifelet jaqsam ħsibtek ħattajru. Minna t-suqet nsemmu għek it-tifel tiegħi darba minnhom, Kyle kien ra xi ħaġa hekk ukoll. Vadel. Del jaqsam. Poltergeist. Lejt minna rajt sew. Ġidan ta' fejn kif ħalmanna u fejn il-pama mek. Fuq barra ġifieri. Fuq barra. Ġifieri din dejjin minn hemm. Xi ħadd għalli dad għalli naħlef li vera rajtu ta'. Figura ġifieri. Figura ta' bniedem, ġew ħafna spiriti jekk jidru wkoll. Jiena għamilt ħafna interviews bħal speċi ma għadni ma xinu madda b'xej, fimt, ma just recordings, ħadd recordings fuq il-mobile. Waħda minnhom recording li ħadd 2 tfajla u ġuvni kienu jmorru flaxija jekk joqogħdu jimxu hekk u kienu għaddejjin minn fejn il-bombi u il-ġuvni għalla ħana d-dominaw hekk minn dil-biċċa biex nqasru biex nitalaw fuq. U ma nafx fejn ġifieri. U kif kienu qegħdin hemmhekk waqfu jpejpu sigaret ma nafx inti tgħid kelma u dan. U bdew jaraw figura taqbeż minn fuq siġra l-oħra. Ġifieri. Imma t-tnejn li huma kellhom l-istess storja, fehmta? Rejt pereżempju ma qablux l-istess kif wieħed waqt l-oħra wkoll. U fejn qedlek dak li nara li hu fost miegħu pereżempju it-tifel tiegħu qalilna li ra figura forma ta' bniedem ġifieri u bħal speċi beda jiċċaqlaq l-hemm u lawek, shuffling, kif stajt nefhem jien, u sparixxa mbagħad. Kif qed inti, ħafna minnhom kienu poltergeist ġifieri. Poltergeist.
Imma Meta jiċċaqlqu l-affarijiet u hekk. Ma per eżempju, fi Skinwalker Range, hemm storja. Ma nafx jekk tafx bih Skinwalker Range. L-Amerika. Xi ghost hunter, investigator ukoll. Skinwalker Range, post l-Amerika. Post l-Amerika. Razzettu, bħal razzett kbir. Fej jaraw il-UFOs. Fil-Nevada, naħseb jien. Uta, Uta. Dan jisibu cow mutilations. Smajt bi, alright, il-mod kif il-nummer cow mutilations jisub xi laser, anki kif jaqtaw il-partijiet tagħhom mhux b'sikkina ntużat xi tip ta' laser. Insomma, George Knapp ma nafx jekk tafx minnu, dak li ħareġ l-istorja ta' Bob Lazar. Ok. Dak kienet jinvestigaħ u il-range ġi mixtri mant wieħed Bob Bigelow. Bass Aerospace, kellu kumpanija, fimt? U għabat jinvestigaħ għax dak interessaħ il-UFOs u l-paranormal. U bħal speċi il-fenomenu trickster, fimt? Per eżempju dillekaw u jimxinna oħra, fimt? Prova tiffilmjaħ u da. Issa, f'dak il-ktieb ta' George Knapp kien hemm biċċa fej l-owner tar-range ta' qabel kien baqa' jaħdem hemmhekk u kienu hu t-tifel tiegħu. U ġi wieħed ħipi, fimt? Għallu rrid immur nitlob. Għax kien sar famuż dar range fuq il-gazzetta u hekk. U allura għallu jani ħdok da, il-ranger, titlob. U waqfu insomma għallu għawer nitlob jena. U għabat jitlob dan il-ħipi u hekk u samaw bħal gonga u bħal ampjena tal-baqar. Fimt? U daw jaraw il-ħaxix jitċaqlaq. Fimt? Ma m'hemm xejn. U kif wasal ma dan għaw il-ħipi li beda jitlob samaw għajta kbira li qatt ma samaw bħala, fimt? U tala insomma jiġri għaja. Imma l-istess ħaġa bħal nejja ngħidu bħal predator, bħal predator, fimta? Ġiju kienem l-alien kif istajt nifhem jien? Ma jafux x'inhu, ma tistax tgħid isma' dik alien, fimta? Imma cloaking device. Malta kellna każijiet interessanti, u kolli ġifieri niftakar fejn kont naħdem qabel kien hemm wieħed minn Ħaddingli, Fredu. Iżda danna qasjab x'inhu UFO danna tiħmasqa. Ġifieri. Għalli naqra x'affarijiet dawn għatlu ġara Fred jien. Għalli Pawlu kellu għalqa sal u ħaraqhomlu ma qallu il-mod kif ħaraqhomlu qishom ċrieki. L-ewwel dan trop sekil se jgħid. Għatlu iwa jien, għallu fil-fatt dalodu għalli tgħid kemm kien hemm nies jieħdu ritratti. Ġew Malta wkoll kellna każijiet. U bħala kobor ċriki kemm kien fihom ma tafx. Ma nafx ngħidlek, però nimmaġnek kellu għalqa kbira Pawlu. Dan ukoll kombinazzjoni Pawlu kien jaħdem miegħi wkoll. Kien jaħdmu miegħi l-fabbrika u kellhom l-eliqi tagħhom ukoll. Huma. Għad għandek kuntatt ma' ili ma nagħhom snin nsemmu Stina. Early ta' 2000 zek fil-bidu, ma nistan naħseb insibhom ta' għax interessanti ħafna, u ngħidlek u dawn m'għandhomx li x'kien idea ta' UFOs ġifieri. Fem UFOs jidhru Malta. Fil-fatt jiena wkoll kelli każ, dak konna niftakar tielajn il-ħandaq, jien u ħabib tiegħi kien qed nurih kif inhu x-xogħol. Daqwa bdejna ma' dwal blu aħmar blaw. Għadna x'inhu jiġri. Ok, jisu fi żmien il-miliet għat mhux forsi hawn xi event u l-ieħor għatlu forsi hawn xi event ta' qali u hekk u dwal. Għalli jista' jkun bqajna għaddejna aħna. U għadha nisimgħu li kien hemm fuq l-aħbarijiet u fuq il-gazzetti li deru li UFOs Lallu għatlu dak. X'in-97? Le, konna dira fit-2000. Iktar naħseb 2015 naħseb jien, xi ħaġa hekk kien. 2015. Jew 16 ħaġa hekk dak l-ilma. U niftakar kien hemm ieħor għax aħna konna naħdmu sal-10 ta' bil-lejl. Kellna shift mis-sija sal-10. U kien hemm ieħor magħna se dawn ukoll l-istess u bekk ftakart x'għadlek li dok qasjafu fuq il-mas, dan l-istess kien wieħed li miż-żejtun, raġel tal-ġen, imma l-istess dak ma jafx x'inhu ma' UFOs. Għedin nitkellmu għatlu bdejtna jmed. Għallini ton, għallin teħx kem ġvejt, għallina rajtom dawn id-dwal jisnu fl-arja, blu aħmar għallina kif kwajtom. Zelam bnidem mx ġelli, tamma buli, kif tamma taf.
mux se jibza. Għalli kif fajda kridwali għalli twewita, għalli ġrejt għalli u konti parkjata għal-bot fid-dlam u fid-dlam ċappa, għalli ġirja wahda ġol karozzu taf kem soqt l-isfel għalli u. Għalli soqt. U ma interessanti u kolli għadda ftit żmien kien fil-bitħa bil-lejl. U għalli tafli, għalli tafli dak l-istess dawl, erġajt rajtu darbohra għalli konti għad fil-bitħa u neġa nara ħidu jisu għad jisfen fil-sema. Da l-istess da l-nida ma li nara li UFO smijaw kun meta nkun miegħu. Dan nixtieq ta' miegħu tal-ġen dal-miedem. Believe it or not, ma nafx. Imma ikun jaf men jippunta li hemm meda. U jkun jaf. Jista' jkun li dan ma jkunx jaf ta' dan ma bil-hypnosis isiru, jista' jkun li forsi ġi abducted dal-bniedem biex hu forsi wkoll. Għalinna x'xejdu la dik il-kondizzjoni għalinna. Tal-out of body experience. Out of body experience, dik għandi storja oħra tajba interessanti. Għalina li kellu out of body experience, ġiviri. Ġiviri dik xaddu, kapaċi għabdu xaqsam l-alieni, kapaċi li u ġi abducted. Ma jkunx jaf. Ma jkunx jaf. U bekra li l-nifsu forsi riqed? Għamilt, investigajt, per eżempju, ikun hemm bħalek jekk jgħid li tali ra UFO, fimt, immur niktiba, jiġifieri, ikun nista' nagħmel recording jekk jaċċetta l-bniedem, imma ħadd ma jgħidlek isma'. Jiġi fuq il-kamra jgħidlek. Le, jibżaw, jiena kif fil-bidu. Abductions xejn s'issa. Iltqajt ma' ħafna Maltin, żin kien istess abductions sejna s'issa, però iltqajt ma' ħafna Maltin qed ngħidlek u jibżaw. Kif issemmi ngħidu aħna millek intervista għal-tat-tim tagħna ta' Ghost Squad Malta. Le ta' nibża ta' niddejja, le, hekk. Ma nafx xala, ma nafx raġuni. Jekk tkun rajt u oġġett tkun rajt. Jiena kif kont naqsam l-esperjenza li nkun għaddejt minna, jiena ma min jaf xi tkunu. Għax forsi ma jkollokx provi u hekk. Ma meta pereżempju. Però jiena naħseb ukoll. Sorry waqftek ta'. Però jiena naħseb ukoll li il-Malti jibża għax hawnhekk il-kultura tagħna nħobbu li tmejlu bin-nies. Jgħidu forsi jgħajru jew jaqbdu miegħu fimt jemnu fil-ħares u l-baba u ma jemnux fil-ħares. Ja, xie doħadnejna kifat l-ewel, eska ma jbuni miġnuna, ma don't give a fuck, sorry. Le, l-istess. Sorry, not sorry. Eska ma jbuni miġnun. Għavolle kelli kas, dik kienet tajba, kien fil-ħodu. U konna jenu jħor, waslu d-dar il-melliħa, u kont il-naħat tal-manikata ti lajnek. Għattu dak xtib, xinu dak lajvu plaġ, kem għedna maħstam. U id-dawar tuċu, għalli xib tista tejli ċettara ton, għalli. Għatlu, kien, rajtu, zgulli rajtu, jien, għosni vera, ma tforsiex kien fil-ħodu, għalli mort nara xejn ta' imma kien stramp, kien xaġa silverek, rajtu jien, u ma twara ġerta t-ixe, kien UFO, sejt, għax sparixxa kien. Ġi kullum l question mark sejt minna rajtu UFO. Għax kien stramp, xekkat, l-għak xtib ta' aeroplanu, kemmu stramp jien. U kif dawar twitxuda, li xettara ton. Li kontrajt xin 97-96. U jitħakar betiex kien l-istess gris, jek, ma kienx għetix għal-gris kien. Issa, li kontrajt kien dak 97 jew 96 dak l-ilma kien. Kienu ġabu fuq il-gazzetta u koll. Amma peress li għadda zmin un bar. Għalek inti għat li 96 jew 97, forsi ksib li l-istess. Parin u koll ġabu fuq il-gazzett li għawa ħafna postijiet ta' Malta u koll. Kienem oħra, għandi gazzett oħra il-nazzjon, ritrat Bormla. Ejva, di kombinazzjoni ta' Bormla kienem ħafna kelmuni minn kottonera għawlu li rawħ. Dak li għarna għarassa, dak nsejtu kol. Kienu u l-istess, kif għattilom titni intervistakom l-istess. Kolħat ma jaċċettax. Ma jaċċettax. U għednejla minn nis minn l-Isla, nis minn Bormla. Mill-birgu li ma jidillix, ma naħat l-Isla u Bormla kienu ħafna li raw u għalu li rakontaw ili. Pero ma vedux l-intervistu. Li jħassra, nis jħassra jgħadu pjaċiki, ku jismaw il-verżjoni ta' kull wieħed u jgħid kif raħu ma raxu. Fi s-sajf ladda f'Ġunju minn għalija f'Ġunju, jew Ġunju jew xaġek, insomma, jew Lulju, dak l-ilma. Batu li ritratt, edin ħafna orbs, ma nafxek rajtux, battulokx. Ma nafx ta' edin ħafna orbs ek fej xulxin. Issa huma meta bdew joddu l-orbs, għoddew 34. Dan fis-sema kien jaqgħu. Fid-dlam. Fid-dlam.
Aw mhux hawn Malta ma. Hawn Malta ma. Hawn Malta le. L-ewwel wieħed li dali bat l-ritratt minn Ħażabbar li ġibet ir-ritratt. Biex niftehmu il-parti l-kbira. Il-parti li jeda flori ta' Ħażabbar, fimt? Għax u minn fuq bejt ħadu eżatt. Femta? U mbagħad irċivejt fuq il-page ieħor insomma minn kienet San Ġiljan kienu u tfajla insomma u rawhom għaddejjin fl-istess ġurnata. Strina. U mbagħad bat li ieħor kien binajsa u raħħom ukoll. Kien sejjer għall-għalqa u raħħom. Jiġifieri imma ma jirrappurtawx in-nies. Ma jgħidux, ma jitkellmux. Ma jitkellmux. Li ħassraw. U la fuq tunnels ma jitkellmu. U jiena dik ninħaraq, ninħaraq fimni dvajthom, imma ninħaraq nawe għax jgħidu li intom tiftehmu, jkun min jagħmel il-ħossu. Ma dak mhux ħela ta' ħina jien. Biex noqgħod nagħmel hekk ngħid imma qod noqgħod nagħmel film. Mhix vera, noqgħod naħli l-ħin noqgħod nagħmel in-nies joqgħod jistaħbaw wara ġew jagħmlu xi ħoss. Wejja, come on. Jien m'għandix ħinx naħli. Ma tagħmilx sens ħaġa. Darba minnhom ngħid il-verità, darba minnhom kien Bart u kont qiegħed it-torvi l-abjad tal-melliħa x'imkien fejn l-armieru, kien vera kien interessanti. But tant kemm kien Bart. Onestament qed nitkellem miegħek tant kemm kien Bart jien bdejt ngħid f'qalbi, xi lost qed nagħmelha. Vera għax kien Bart qed qiegħed fuq is-sufan makte bil-kutwa mdawwa mejn nara film tajjeb biex aħjar. Ġifier ħanqod naħli l-ħin bħal nassab imur għall-kaċċa. Għall-insib, issa dak ġiel miskin ma jaqbad xejn. Ekku. Issa jiena ngħidlek ukoll hemm ta' ġifier dak kellna CCTV cameras. F'kamma minn issa m'hemmx elettriku, f'kamma minnhom beda nibda taħmi xew ta'. Ġab nitkellem waħdi mhuma nittawal imbagħad ma m'hemmx daw mhix. U meta nafu fuq CCTV kamra mixew. Assja. Mixew le daw qawwi. Ġab nitkellmu waħdi. Imma again, jien ngħid issin x'qed nagħmel hawn daqs kemm Bart. Fuq l-inkwiżitur dik interessanti ħafna, dik fil-li qisu xejn. Ma l-qalba ħanamlu xi lejla għas-sufarell. U f'daqqa waħda kif jidqu s-sija, issa konna weħedna ġodda l-post. U ma kienx hemm rieħ fis. Le kien xitwa minn għalija, imma ma kienx hemm rieħ. Nisma' f'daqqa waħda bib jinstabat fuq. U tlajna niġru. Xejn, ħadd. Wajna l-bib magħluq u ħadd m'hemm. Niftakar kien konna fuq programm. U qed niftakar qed nitkellmu ma' spiritu, f'daqqa waħda sa tfajla u qed tgħid miskin spiritu tajba ta' ġifieri, miskin kienet ma nafx x'għamlet ħażin imma qafluha ma nafx kemm ġod il-kamra sakemm mietet u kastik. U f'daqqa nisma' xi ħadd qisu bħal tefa' pon żgħar hekk barra wara l-bib u mortu ma nsibx ġebla waħda. U bqajna nitkellmu ma' dit tfajla u f'daqqa waħda jien ħares lejn il-kamra qed wersaq nilqalalaw. U nara l-kamra ma' abjad karti sibtu ħajmut miskin twerwer. Għax huma titqis għalina xi ħaġa normali. Mela aħna ninvestigaw aħna għalina u tidra. Imma miskin kamra men. Ma xejn u qatt ma sema xejn minn dawn l-affarijiet. Għatlu toqgħodx tibża, għatlu mhix spiritu ħażin, bdejt imma twaqqaf għatlu iqaf fil-film għatlu kalma naqra. Għax twerwer miskin sar abjad karti sibtu ħajmut jien kien għadu żgħir ġuvnot. Għatlu kalma, għatlu mhux spiritu ħażin ta' tfajla qed tkellimna. Imma kelmet u għalli smajt il-ġebel li għatlu għatlu l-affert normali. Imma bat għadzom waħda għalli ma normali, għalli miskin mux normali. Miskin għetnejlek twerwer, ma raġiġ ġi programmi uħor kien dak, ma rajtux iktar. Jaħas. U billej. U billej, u għedin nejdu għanna xissijata fil-ħodu, għek dak il-ħin ta' u ġod il-kamra glam u ftit dawl. In absence of light, darkness prevails. Ekku. Ġmir beza, Twerwer, miskin. Jaħħas. Tajbe. Sibtu ħajmut li nejlek il-verita, daqsek għamil da kamra menjen. Għal-futur xandek, ton? Issa għal-futur, issa għal-tim, bess kiena u l-pandemija minna fuq sentejn u iqfin. U fil-fat qabel ma ġejta battilhom messaġġ għattilhom isma' sa f'April ħajgħaddi l-elezzjoni u hekk f'April we start again. Terġgħu tibdew. U titqis għandi tim ġdid u kollox ġdid. Għax anke filmat u hekk issa nagħmlu footage ġdid, filmt kollox ġdid u rridu nagħmlu.
Ġissa nisġodda li kienem qabel naqtel u madomx maħna fit-tim u speċi continue with their lives u minn iż-żewġ minn għarus. Allura tissa nibdew mela ħajja ġdida b'tim ġdid u nibdew nerġgħu niffilmjaw u hemm ħafna affarijiet għandna x'naqek idejat u hekk ġodda. Għal fuq il-television. Għal fuq il-television u għandi wkoll mal-ex membri hemm wieħed qed jagħmel program u forsi mmurru anki lejn ir-Rumanija, l-Eastern Bloc, imma fimni, dak iż-żmien issa sejtat il-gwerra ma nafx jekk għadix fix-schedule issa din l-istorja li kellna ħammurru. Dik interessanti ħafna. Eżatt, kienet tkun interessanti ħafna. Rumanija magħrufa għal dal-affarijiet. L-Lord hemmhekk u vampiri. Eżatt, inti tmut Transilvania ta' Dracula u ħafna eżatt legends. Dracula vera kien jeżisti, però ma kienx Dracula bħalma naraw ħafna. Kien jismu Vlad. Vlad Trepes. Ma tkun jisibu Vlad the Impaler. The Impaler n-nies. Torok ma kienux jaħnuh minn ġud. Fem, għamillom naqaħsa. Għamillom u l-fuġinieri kollha kien jimpeljom, jitolhom hekk. Kellu gazzu. Mewta kera. Mela, kien raġel ta' gazz. Kien però l-Rumanija ġifieri kien wieħed mill-pajjiż li kontra l-Ottoman kienu b'saħħithom bis-saħħa tiegħu. Anki kif naqbad ngħidlek. Tal-werewolf u hekk kollox minn stejjer Vjera ġej. Tal-werewolf bażikament dika hemm storja li kien hemm wieħed kien ġab xiljun dak iż-żmien fis-1700s kien ħafna qas jafu x'inhuma l-iljuni. U kien libsu xi tip ta' armatura u kien jaħsbuh u kien joqtol in-nies, u fi Franza. Franza, ajwa, kien hemm avveniment fi Franza fej kien hemm dal-wolf u dejjem jattakka lin-nies. Issa l-wolves ma kienux komuni li jattakkaw daqshekk in-nies, fimt? Kienu jattakkaw in-nies ovvjament, imma mhux daqshekk frekwenti. Eżatt, jgħidu li kien hemm wieħed li kien imur l-Afrika u kien ġab il-jum miegħu u kien libsu tip ta' armatura u kollu kien joħalleħ bil-lejl joħroġ joqtol in-nies u jiekol minnhom hu. Xi frankallaħam. Għala ġit tal-werewolf, ġit l-istorja tal-werewolf. Imma ħafna jemnu bija tal-werewolf, ġivi għadin 2022, ħafna nis jemnu u jiprovaw ma nafx għalix issa palissa Zeitgeist, palissa Dogman, ma nafx jek toħx tismaħom tal-creepypasta u hekk. Le, ħafna, ma għet nsegwi ħafna fuq YouTube. Palissa nsegwi naqra affarijiet. U Ghost Adventure iżi li ma naqra u koll. Kon naf li kelli l-intervju miegħek għet nara naqaxen. Beżim dik interessanti ħafna, jena tkellimt ma' nis li ma' mumiex tgħidulhom palissa li ma jemnux fil-reliġjon. X'inhu? Atheist, thank you, Kyle. Għatlu intom, xina ħan nitkellem fuq personali, jena meta jkun hemm xi spiritu ħażin, awtomatikament nitlob. U dan l-ispiritu ħażin tiskanta jħallik. Għatlu intom, nintom Atej, ma temnu f'xejn. X'tagħmlu meta tinsetaw spiritu ħażin? Għalli aħna meta tinsetaw spiritu ħażin, naħsbu fil-familja. Our loved ones. Għaliex, għax inti meta inti qed taħseb u anki meta titlob, qed toħroġ minnek enerġija pozittiva. U dik enerġija negattiva, inti dik l-enerġija negattiva tkeċċi għalem. Fimta? Allura dik kellna każ niftakar hemm lukanda abbandonata l-isfem mit-Torri l-Aħmar, lukanda kbira, abbandonata. U hemmhekk ġifieri meta minn fuq il-Ghost Box, ġifieri minn fuq l-EVP, nafu li kien jemmu ħafna ovvja, post abbandona jemmu jagħmlu l-kultu, satanismu, black mass. U niftakar, però ma jċi bedi tfanna l-ġebel dan, imma tiftakku l-ġebla ta' kif tgħaddi minn warajkek, imma biex ibeżżak. Tricksteru. Biex ibeżżak. U sikament, kon niftakar konna in Wember kien dal-programm u kien members, Wember kol li tkanta kienet għamna żmien kienet paranormal investigator u kol. U kien ġi niftakar maħna dakinhar Ċini, Manuel Ċini kanta u kol. Manuel Ċini. Pero kien he was a guest, imma kienx investigator, just a guest maħna. U kif sejmin il-kawz li tħossu jimxu għarajna, u kolħat kien hemm Wember. L-Wember għajta, inti temmen falla.
Għalt li, għataj nitolbu, u ġiet. Kif ġiet, gustajtom, il-kameraman bid-director kollox. Ġejna, oċċa tlabna. U tismaw sejjelem, tismaw ta' tisma' jisu l-passi jek, stalaqlem, ħallina fi kwid. Għaxenerek, sal-karozzi ba' jifollow jano, u jgħamil sejje strambi. Fuq recording ġifiri battu. Iva, kien program, ġiet u kien ħottu anki aħna, u kien ħafna dit, ċanna bejn kien muħħazin. Kien ħafna dit, nasib iktar program li kallu dit, bejn kien muħħazin, qabda maħna, pero it-tikeċċina minn hemm. U we to make it a point li aħna nasib li għanna nikbu l-karozzi. U kif għattu meħan nitolbu, tela, ħallina fil-kwid. Issa jien kif nifema jena ta' jien per eżempju pal poltergeist. Naraħħom xi ħaġa per eżempju, ma nafx jekk taf x'inhi teżorak. Teżorak hija kaxxa trasparenti ġo kaxxa. Ok. Alright? Imma biex tara l-fifth dimension aħna nistgħu naraw ix-shadow tal-kaxxa. Dik interessanti sajjan. Allura jekk Inti rajtu The Others? The Others. Ta' Nicole Kidman, dikki, kif għettejt inti. Fati ħasbet li hemm il-ghost fid-dar, meta fil-verità huma kienu l-ghost. Huma kienu l-ghost. Ara, jekk The Others kien jismu. The Others minn għalija. Nicole Kidman u Bruce Willis minn għalija, jew. Le, dak Bruce Willis kien xismu. Tajbu kol, kien film tajbu kol. Kienet l-om u dawn iġiġ titfall. Umma bdew jaħsbu l-nies li qed jitlu huma spiriti. Huma l-ispirti. Ma tispiċċa l-film li fil-verità huma kienu l-ispiriti. L-ispirti. Ejja. Naqra. Dik kif qed tgħid inti, jiena ngħid li aħna dimensions ikunu jkun hemm. Aħna nistgħu nosservaw ix-shadows tagħhom l-orbs. Huma jistgħu jkun li qed jaraw lilna bħala ghost ukoll. Pereżempju l-ewwel records ta' dawn l-affarijiet li hemm ġejjin minn Mesopotamja fi żmien Dana u Madonna. Dika interessanti, naf li mettejt, hemm kelma l-jom dawk. Qabel Kristu, kien hemm imperu. Imperu, iwa, palissa mux ġomma. Samaritan. Dikam, essa nejdilek, dikam storja tajba. Lallu, anki l-estina blenk jamuk viva l-whisky. Viva n-nanija. Pero dik issa storja. L-ewwel rakkont kien li 4 dark beings surrounded by light. Issa, dark beings ġifieri shadow kienu qed jaraw tagħhom. U huma kienu jgħidu li huma kienu gods. Li qed ngħidu li aħna hemm kelma wkoll xejn l-ismijiet sorry skużaw. Anunnaki. Diki, Anunnaki. Anunnaki. Dak jgħidu li huma kienu gods, però mhux ver, dak kienu l-aljeni. Ifhem. Kienu l-aljeni u aħna sirna propja kif jgħidu huma bħala slaves. Biex huma jużaw id-deb. Id-deb ju ħabba l-atmosfera tagħhom. Skont Zakkarijas kien jgħid li kien hemm pjanet oħra. Issa, tant kemm interessanti din l-istoqra, u nemmina, għanejlek għalix nemmina, dik hemm film ukoll, ħansemmu film ieħor, of the fourth kind. The fourth kind imma fuq fictional dak. Storja vera din, kienet narrator. Ta' dik li tagħmel ta' Resident Evil. Xejn anki l-ismijiet skużawni, viva l-whisky nerġa' ngħid. Dik fil-fatt ma ġiblek anki l-footage vera. Dik titkellem bil-lingwa l-antika. L-antika ta' Samarit. Insomma, again, sorry tal-ismijiet. Imma dik rajt fuq dak il-film bħal speċi. Meta ġiblek anki l-footage, li kellhom tal. Ma fictional kien ta' fictional. Issek ma nafx, ma it was quite disturbing that il-film. Taf xem tajjeb, per eżempju, pala dokumentari fuq jek tittara xi ħaġa Patient 17. Ja. Tajjeb jeddak. Wieħed jiġi abducted. U kellu xi accident jew kellu si utuġa u minn għalija x'issa nsejtu l-film li rajtu. U kif mar ħadulu X-ray sabulu implant ġo fih. Unbat kien hemm Dr. John Lear. Jena s-sadi fuq storja vera. Iwa, storja vera. U l-għada, saqaj ma setax jimxu, għallu li ma tistax timxi, u l-għada saba għam normali għax
Nasib fuq storja vera. Rajtu dak. Jiena rajtu dokumentarju però. Dokumentarju, ejwa. Rajtu dokumentarju u xaktarx li dan meta għamlu l abduction għamlu tfal minn għandu. Minnu ħadu l-sperm cells u għandu tfal. Għax ġid darba minnu ġid taħt tifla minnom. Ġiri deret li rasa kbira, jisa bħanna, ma rasa kbira u bajnejn kbar. Ifhem, it-teorija hi li Hybrid jgħidu. Jekk ikollok inti hybrid, jekk ikollok bħal speċi l-annimali inti titoħsibhom, fimt. Issa, jekk toħloq hybrid imbagħad tal-annimal bħal meta nagħmlu l-hybrids tal-pakkagalli. Titoħsibu, fimt, tibżalih u timmonitorjah, fimt. Eżatt, u hekk qed jagħmlu, jekk tinnota. Dik it-teorija li hemm hemmhekk, fimt, bħal speċi. U dawn l-affarijiet huma vera. Dawn l-affarijiet huma vera li hemm ħafna nies li ġew abducted, mad-dinja kollha x'qabel kont ngħidu l-Amerika ma l-Amerika mhux vera. Le, mhux mal-Amerika biss. Mad-dinja kollha anke l-Brażil hemm ħafna, ma kullhom kien. Aw Malta forsi x'pajjiż żgħir, forsi ma jħadx forsi tisma' li jiġu abducted, jew inkella jista' jkun li jiġu abducted u ma jitkellmux. Forsi jibżgħu li jgħidu li huma mġienen. Ma nafx jekk tafx minnu David Patch. Zgulli nafu David Patch. Dakka ma sfortunatament dakka kien jemmen u ma nafx ġaqet ma skeptics issa kiteb ħafna kodba wkoll. Ġifieri nsellimlu minn hawn il-David Patch. Kiteb dak UFO fuq Gżejjer Maltin. U kien hemm rakkont li mara pereżempju rat UFO baljan ġo fih. Dik anki jiena smajt sajjieda Maltin kienu raw UFO u raw niżżar. Fil-43 hemm rekord ta' da wkoll hawn Malta. Fil-40 naf li fl-antik. Fl-antik. U raw nies ishom tfal. Kienu t-tul tagħhom, però ma jidrux umani lanqas. Okay, humanoid figure ta' bni, però deru li mhumiex bnedmin. Fim? Ifhem. Iktar ma mmorru aħna iktar ma jevolvi l-niedem jisna għal-hemm sejrin bħal speċi. Aħna hemm records ġifieri anki fl-antik u anki qabel Kristu hemm jisibu anki fil-piramidi u hekk skulturi u hekk ta' ras kbira bajnejn kbar. Ġifieri aħna l-aljeni, jiena nemmen li l-aljeni mhux issa l-aljeni ġew ħafna snin qabel. Ħanurik xi ħaġa. Għalhekk nemmen dik skużani tal-isem, insejt x'isem tal-Anunnaki. Dak iż-żmien tal-Anunnaki għaw il-lami. Issa mbagħad nibatlek ritratt mort ġgantija. U fuq ħanċ ġifieri kien hemm sieħbi għalli mmur ġgantija għalli ħassib ġiġġebli tisom forma ta' triangle għalli fuq wieħed minnhom hemm alien carved fuqhom. U vera kien jew. Issa mbagħad nibatilek. Mort jena, insomma, mort għawdex, ġifiri u. Jekku vera nklada ħatarani għawdex, Bdejt nfittxom daw għax taf li kunem l-exhibition, nfittxom, u sibtom daw l-astja ġiġġebliet. U vera triangle u jisom spaceship kif inhomma. Imma bat minnaħa ta' kif bdejt naraħħom, jena qed jisom bħal meta kienu jagħmlu xi forma ta' rasta ta' xi moza jew xi ħaġek, fim? Dak il-ħin hekk ħsibt. Għawet da xi lost jara. Għal-pentagram ngħidli. Le, mhux bħal. Eżatt. Meta daħlu fil-pentagram il-ras tal-goat. Eżatt. U għedda xi lost jara jiena hekk. U mbagħad ċempiltlek mhux nara. Għalli hu ritratt minn. Għalli mbagħad għalli kabbar ir-ritrattu. Ħadd ir-ritrattu kabbartu. U it-texture huwa mod sawa. Ta' dil-ġebla fuq barra. Ma texture tara encarved edha ġifieri forma ta' ras ġixajnej kbar u splingly hands, fim? Isma' inti ma tafx xiex, inti Malta kienu sabu ma nafx kemm ir-ras. Ejja, Tawal. Ta' hypogeum. Dan qed insemmu dan fi żmien l-Eġizzjani, qiegħda aħna għandna l-Eġizzjani ta' aħna għanna dawn it-tempju minn qabel il-piramidi ta' għata tikka f'nofsa baħar. Eżatt, bifem. Pero ħagġa t-iskantament ma nafx kemm sabu reviews u ħafna minnhom sparixxew, Għax dak li ġara il-hypogeum għax għamilt il-hypogeum hemm dik tajba wkoll. Għamilt investigazzjoni intensiva wara li kien hemm wieħed qal-isma' li hemmhekk kienu sabu xi ħaġa inkredibbli. Inti taf tal-40 tfalu?
Issa ngħidlek. Tinċas. Smajda, Insomma, għalli kienu sabu xi UFO hemmhekk u jiena mort ħanara x'ħansib. Ma niskludi xejn jista' jkun. Issa, impossibbli ħajħorġuh minn hemm ġew kieku. Impossibbli li kieku sabu UFO kif qed tgħid int ħajħorġ minn hemmhekk. Imma dik irħila, mbagħad dejtet ħanara x'ħansib iżjed fuq. U dawk l-iskals insomma li ir-riġista bej l-iskal dawk qiegħed sħiħ m'għandhomx riġis bħalna. Dik id-differenza ta' dak l-iskal u qiegħed naqra. Naf li mhux ħafna, ma mhux bħal pereżempju bħal tal-Peru. Differenti tal-Peru. Kienu jagħmluhom xi ħaġa fuq l-iskal ta' meta jkunu tfal jagħmluhom xi ħaġa. Le, xorta ma tistax iġibha dik bħala volum fih iktar. Fimt inti jekk tagħmel head binding jgħidu la dik. Isma' jiena l-istess volum ħajja. Jiena nemmen li l-aljeni wkoll evolvew il-bniedem, nemmen bija, ġifieri kif ġejna aħna llum huma bis-saħħa tagħhom. Okay, sfortunatament il-bniedem huwa gridi dejjem irid u kapaċi anke issa kif qegħdin kapaċi kemm jafas buttuna jqbet id-dinja. Ekku, qegħdin f'dak l-istadju li bħalissa fortunately qegħdin f'dak l-istad. Li neqirdu nfusna. Jaħasom u barra aħna bħala human beings l-annimali ħlejja kollha sbieħ li hawn fid-dinja. Li m'hemmx fuq pjaneti oħra. Flok tavvanza l-qudiem tmur lura. Ejwa. Unfortunately dik u jekk naslu għal tielet gwerra dinija. Fatti jaħsbu pereżempju li f'ximkien fid-deżert kien ġara xi ħaġa jew xi meteor jew xi nuclear explosion. Għax hemm ħafna crystallized sand. Fimt, issa huma kellhom teknoloġija biex bnew dawk il-piramidi kbar. Vera tgħidli sempliċi taqbad terfa'hom fuq xi imma ħafna. South America li dam iż-żmien Kristu dawn blat kull blata daqs. Blata kbar. Ma tuħ l-grid li huwa blazer jidher l-blazer. Naqra semmu qabel Kristu ta'. Jew ikun polished, ma jkunx hemm. Ġifieri dan kif qataħu, ġifieri dan mhux mhix il-bniedem bil-fors. Okay, konna ħafna ancient aliens, okay. Issa, imma vera, toqgħod taħseb, sorry. Il-Cartrax ta' Malta. Dik oħra, dik ħadd ma jafażat. Issa l-istess bħalhom hemm it-Turkija fejn sabu l-qdem Jiġri dawn mela dawn jista' jkun li fil-baħar jibqgħu sejrin in-naħa tat-Turkija mela. Ma nafx eżatt, però bejn Malta u Sqallija hemm megalit kbir. Jiġifieri kien hemm inħareġ ukoll bit-teorija li l-Atlantis huwa taħt x'imkien taħt Malta wkoll. Ħamm inħareġ b'dik it-teorija wkoll. Atlantis hemm ħafna teoriji, fimt? Imma hemm teorija li qiegħda il-Bermuda Triangle naħseb ukoll. Is-Sahara DI of the Sahara. Qiegħda b'ħafna ċriki. Fimt? U ċriki jidhru mill-ispazju għax hemm il-melħ. Jiġifieri xi darba kienet taħt l-ilma. Fimt? Għax Atlantis jgħidu li kienet ċirku ġo ċirku. Fimt? Rabbi għax mi għajxin li noqotilek di. Ma fil-verità naħseb Atlantis kienet id-dinja kollha. Għax il-Mayans u l-oħrajn l-Aztek sabu kollox lest hemmhekk. Inti tisemmi l-Mayans. Dak fejn kien? Għandek dok it-pinġijiet kbar mal-art. Enormi u tixintabu minn fuq. Rajt, ejwa. Safa, xadina, tal-bliħ. Tal-bliħ, ejwa, bħalissa. Naskarajns. Skużawni l-ismijiet. Naskarajns. Mux jieġi xejġo moħħi l-ismijiet. Ejwa. Dak ma nafx ġol Peru minn ċert. Minarja fil-Peru. Fil-Peru, ux. Interessanti ħafna. Dawn kif rawu, kif għamluhom, titqis. Inti biex tagħmlu titgħu minn fuq, kif. Eżatt. Jekk taqbad miexi driġġo d-deżert ukoll taqbad miexi ċirku. Fim? Ġifieri. Kif irnexxielhom nagħmlu? Impossibbli. Hemm ħafna question marks u interessanti u nixtieq li forsi xi darba nsolvu imma reflection imma impossibbli. Ifhem it-timeline tagħna tal-bniedem huwa farka fil-miljuni ta' snin li la teżisti d-dinja, ġifieri. Proset. Il-bniedem ilu għalija ilu iktar minn 1000 sena, fimt milli kif jgħidu l-kodba. Fil-fatt bro, dikki hemm gap, ma fil-bniedem kien caveman. Waħda beda jibni t-tempji, benna l-piramidi. Memx żmien twil,
kif ġi l-bniedem daqshekk intelligenti f'daqqa waħda. Jiena lek nemmen li hemm teknoloġija aljena, jiena nemmen bija li l-bniedem ma jistax ikun fi ftit żmien m'hemmx gap qed insemmu gap Kbir, eżatt. kbir. Ġi daqshekk intelligenti. Minn min xadina għal. Qed tqis tagħna kien hemm in-Neanderthal li huma dawk li jisom xadina kienu massiv irġiel kbar ħafna. Jekk jitik daqqa mhux jitfak f'Roma, jitfaq għal madhom jitfak id-dinja Dawk ta' faxix ma baqgħux jeżistu għax kienu jagħmlu ħafna interbreeding. Iva. Allura DNA tagħhom Però tal-qamel. survivor of the fittest ukoll. Ġifieri l-bniedem kien tar intelligenti minnhom. Issa daw kellhom skal kbir, ġifieri kellhom moħħ kbir. Kien hemm min kif naqbad ngħidlek hybridization bejniethom. Fil-fatt fil-Homo sapiens hemm daqsxejn Neanderthal ukoll ta' ġifieri kif taqbad id-DNA hemm ħafna mixture ukoll. Għatem 35% junk. Però jiena ma nafx, issa jew jien Antoine Cortis, imma jiena nemmen li hemm daħħal l-alien DNA babsu magħna l-alien, jien hekk hemm daħħal taf moħħ. Moħloqin ġo xi laboratorju. Iva. Ma nafx hekk issegwi. I'm a Christian, taġri, nemmen falla, nemmen ġesu, pero għal-madon fi għandi u kod nemmen li il-bniedem wasal fejn wasal bis-saħħa tal-alieni u koll, Ma nafx jekk issegwix ix-xena tal-UFOs palissa. Ifimni li ma segwina. Dal-aħħar mela fit-2017 Tom DeLonge tal-Blink-182 kien forma TTSA to the Stars Academy għax kienu ħarġu xi emails, leakjaw xi emails. U da Tom DeLonge beda jitkellem ma' John Podesta li kien mlaħħaq fl-armata. Fimtu ħarġu leakjaw daw l-emails. U mbagħad forma di TTSA Tom DeLonge u kellu l-wieħed Lou Elizondo li kien jieħu ħsieb il-programm ATIP. Sawa? Jinvestigaw il-UFO phenomenon. U dan Elizondo f'intervista qal li ximkien 77,000 sena ilu ġara xi ħaġa li għamel jump il-bniedem minn kif kien qabel ġol caves u hekk. Eċtiki jistaf li caveman. Eżatt. Caveman of daqqa waħda sar jibni t-tempji. Ġara xi ħaġa, xi What avveniment. happened? F'dak il-gap, x'ġara? Xi avveniment u mbagħad il-tempji li għandna u Malta l-eqdem, ġifieri. Ġifieri eżatt, aħna jiena nħossni proud li Malti wkoll li għandna tempji qabel il-piramidi, ġifieri dan għal sekli żmien huma qabel tal-piramidi. Ġifieri titqis anke l-Hipogeum, ġifieri qed insemmu dak li jqisu fl-istess epoka kienu. Eżatt. Ifhem Hypogeum complex u levels taħt l-art. Dik hemm storja interessanti. Or it's a legend jew ma nafx, imma jiena niftakarhom jgħidu li kien hemm 40 student bit-teachers kollox u ntilfu taħt l-art u li għamlu ġimma jismaw l-ħna ta' tfal. Issa, jekkux vera u le ma nafx, imma għajtnem niftakar fuq għad l-istoria, it's a pity u għafimni 40 tifel u tifla bit-teachers kollox fihom, jew. Efem, kienem stejjer oħra, per eżempju, kienem xi waħda niżlet hemmhekk u sabiet xi nies jisom reptiles u Forse, lek ġganti. Ġganti, Misbalt, kienet bil-ħabel, niżlet bil-ħabel u dak iżmien mhux torċ xama. U kif għat li xama tfiet sinjal li m'hemm xarja, imma rat xi ġganti u mpuntaw subajhom lejha, skont il-verżjoni tagħha dejjem aħna qed ngħidu ġifieri. Hemm iktar affarijiet, pereżempju hemm ċertu carvings fil-ġebel u hemm biċċa mis-saqaf tal-Hypogeum hemm ishom spirals. Jekk toqgħod tarahom l-spiral jisu palma ta' tara galaxy mill-bot. Fil-fatt jekk tinnota l-spirals ukoll hemm fit-tempju ta' Ħaltarxien. Ħaltarxien. Eżatt. U minix ċert jekk hemmx fil-imnajdra, minix ċert, imma ma nafx jekk hemm xi spirals. Però l-spirals ta' Ħaltarxien żgur hemm. L-inqas naħseb li kaverjaw ta' Sgorba. Il-tempju ta' Sgorba.
Skorba, ma nafxek għax morti. ħafna minn nies jaqas ikunu jafu bih, pereżempju, semmihulhom skorba fejn. Nixtieq insibu ta' umur ta' xewma interessanti. Qiegħed naqra f'bed shape fejn l-oħrajn. Skorba fejn jgħid? Lejn l-imġar titla. Ħanejdlek, ħansemmi dil-persuna, God bless her soul, għax m'għadix magħna. U nemmen ukoll li m'għadix magħna din għax kienet daħlet wis fil-font ta' dawn kien jisimha Ġulja Zammit, kienet mill-Ukrajn, kienet miż-żewġa Malti u kienet tgħixha Malta. U din Ġulja niftakar jiena l-ewwel darba ltqajt magħha, konna morna niftakar dik ta' Marsa Xlok, intu nieżel. M'hemmx dik il-villa abbandonata. U din Ġulja ġabitna nitkellmu weħidna, God bless her soul, titfallu l-biskits, il-gallettini, frakta gallettini u tħallilu l-pakket ta' gallettini l-ispiritu. Pero, jina, what is happening? X'inhu jiġri? Pero kella raġun, ħanejlek għaliex. Offerings. Għax l-ispiritu kellimna. Jiena fil-fatt għandi ritratt, jiena naħseb issibu fil-dik tagħha, u kien tagħha jiena kont guest, jiena u t-tim li kelli dak iż-żmien Go Squad Malta, we were just guests magħha. Għandi ritratt jien għax strina jaqbdu miegħi again għax bes li karattu pożittiv. Parajnejn sofor warajja. Nek, eżatt, evil face, eżatt warajja. Niftakar. Din Ġulja ukoll kienet qabdet ma' xi tempju fil-fatt anke taħal tarxin fejn kienet missi rajthom bajnejha stess, fejn kienet missak jekk tħokk mal-blat, mal-ġebla, kien jiġu swaba vjola. Taħħa fejn pereżempju fejn missi. Jekk tagħmel hekk taraħ vjola, Din kienet din kien innexxiela, Ġulja kien innexxiela din God bless her soul għax kienet mara tal-Ostra, Ġulja Zammit għax kienet iż-żewġet Malti dak iż-żmien, kien taxi driver. Kienet kapaċi titkellem għal dal-ispirtu li kien jgħix dan il-post. U fil-fatt bekk kienet ħallu l-biskits u jkolli xil-Madonna qed tagħmel. Ħamiste niftakar dak iż-żmien kien hemm Sue Hart u John Mark. U ħaste xi bħal speċi, hey, what the hell is happening? Cook o'clock? Imma hey. Fil-fatt l-ispirtu beda jkellimna bil-Russu għax kienet Ukrajn. Mill-Ukrajn. U John Mark niftakar minn fuq li vibri qal qed titkellimna b'lingwa ma nistax nifhem x'qed jgħid. U qabżet niftakar din Ġulja miskina tbissmet għalet hey speaking in Russian. U vera jiena nħobba l-lingwa, ġifieri ħafna nħobba l-lingwa, għarafta l-lingwa li Russa ta' fitti kif jitkellmu Russu għatta Kristina vera tkellimna bil-Russu. Dan, issa kif l-ispiriti, possibbli l-ispiriti jafu l-lingwi. Ma jew forsi meta mmuru d-dinja l-oħra aħna inkunu nafu l-lingwi, għax jena kelli u koll programmi nkun mistieden u jprovaw jwaqqaw għadċajt. L-Ibira kien jaff jitkellem bil-Taljan u l-Ibira kien jaff jitkellem imma l-sina iwa ta' l-affarijiet. Dan kien jaff jitkellem bil-Russu, dan tkellimna bil-Russu. Li kif jiġu l-affarijiet ikunu strambi u hekk. U ma ta' unfortunately Ġulja miskina ħallietna jina se qabdet wisma dal-ispiritu. Kienet taf tidħol ġon dimension oħra u koll, u rajt ritratti, rajt ritratti ta' dawl qawwi, qawwi jisu xemx qawwija, kien hemm jisu xi portal fit-tempji, hemm x'imkien l-imġar. Ġo xi tempju ġo l-imġar. Disgorba. Li kien hemm dimension u marra ġo dimension oħra. Li miskina din Ġulja ma dixmana l-lum il-ġurnata, u Ġulja nemmen li mietet hekk li qabdet ma xi spiritu u daħlet witz fil-font, li l-spiritu ħadu magħha. Jien hekk nemmen hekk daħħalta f'moħħi.
God bless her soul, ġifieri. Cheers to Julia x'miskina. Kienet mara tal-ostja, konnu pjaċir naħdem ħafna magħha. Ħafna konnu pjaċir naħdem magħha. U konna minna, għalaw konnajt imma ħej, din. Imma ma rajt il-videos u rajt anki u d-majnejt il-ġebel tat-tempji fejn tmissi jiġi vjola. Tejta, uj, xini jiġri? Stramba l-ħagġa. Iva. Kienet kapaċi titħoġ tru dimension oħra. Kien ikun hemm kif eżatt tinżel ix-xemx, ikun hemm artalla apposta. Tiskanta se dawn kif daħlu għaf moħħhom, kif da qed insemmu qabel Kristu ta' dawn in-nies ta' żmien il-ħaġar. Kif kienu jafu dal-affarijiet? Għax jiena tiġix tgħidlem, jiena ngħid li hemm l-aljen hemm daħlin fihom dal-affarijiet ta'. Kif kienu jafu jagħmlu bib, portal, aħna qed insemmu portal aħna, li tmu minn dimensjona l-oħra. Hemm teorija ta' Jacques Vallée, sawa. It-teorija da li huma juru lilhom infushom bħal meta inti kollok xadina, sawa. Xadina. Ix-xadina jekk inti oġġett tagħmel kuljum l-istess oġġett ħadd iddejjaq tiġi borda ma tiddix tagħti każ, fim? Tagħmel sens. Jekk taqbad pereżempju tagħmilha illum u mbagħad taqbes 3 ijiem u mbagħad terġa' tagħmilha l-istess ħaġa, fimt? Ma titlifx l-interess fiha, fimt? U mbagħad dejjem biet naqra tagħmel iż-żmien, biet iż-żmien. Eżatt, xejn tiġi għalija xarien tiġi abbord. Allora meta terġa' tintroduċi ġo l-istess sitwazzjoni ħad tiġi tieħu interessi, terġa' fim tgħid tara mela din naf x'inhi. Fimta? Nieħu gost nagħmilha allura tagħmilha ix-xadina mhux ħadd jieqaf u ma tagħmilx iżjed. Le, tagħmel sens qed tgħid inti. Qabel ma nagħlqu ton. Iwa xi miskin vers skużani ħadlek fin-tul il-paranormal ekku, il-paranormal tant kemm hemm meru li it's infinite, man, tista' tagħmel jumejn titkellem fuq. Għalhekk kant ngħidlek nagħmlu partu? Nek trid nagħmlu partu għax qed ngħidlek is-suġġett tant kemm hemm meru fih. Li it's infinite, hemm ħafna eruq fih għall-istorja. Once you go down the rabbit hole. Jesus, le. I agree with you. Namlu partu, meta tgħid li niġi u namlu partu għaxis. Hemm finit, l-istorja hemm ħafna. Ħafna ma xiex dat kif naqbad ngħidlek. Hemm ħafna suġġetti differenti u kollox. Għax dik